Transport Malta se terġa' tiftaħ l-iskema ta' għotjiet għax-xiri ta' vetturi li jirrispettaw l-ambjent. Se testendi wkoll l-iskema fuq ix-xiri ta' vetturi li jaħdmu bl-elettriku għal kunsilli lokali. F'kollaborazzjoni mal-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura, Transport Malta qed testendi l-iskema biex tinċentiva x-xiri ta' karozzi u quadricycles. Wara suċċess li kellha l-iskema mħabbra f'Jannar li għadda, ġew allokati 100,000 euro oħra. Għotja ta' 4,000 euro se tingħata lil dawk li jirreġistraw biex jixtru karozza elettrika ġdida jew użata. L-għotja titla' għal 7,000 f'każi fejn dawk li jirreġistraw għal karozza elettrika ġdida inaħħu karozza oħra li għandha mill-inqas 10 snin mis-sena meta ġiet manifatturata. Barra minn hekk tingħata għotja ta' 2,000 euro lil dawk li jixtru quadricycle elettrika ġdida jew użata. L-iskema miftuħa wkoll għal vetturi ġodda jew second hand li ma qabżux 12,000 km u li m'għandhomx aktar minn 24 xahar. It-tir u li jonqsu karozzi antiki mit-toroq li l-enerġija użata tkun nadifa, titjieb il-kwalità tal-arja u jonqos it-traffiku mit-toroq. Il-Gvern nida skema biex inċentiva l-installazzjoni ta' stazzjonijiet fejn wieħed jista' jiċċarġja vetturi tal-elettriku. Skema oħra li l-Gvern nida f'kollaborazzjoni ma' Transport Malta hija mmirata li tiffinanzja garaxxijiet li fihom wieħed jista' jieħu l-vetturi li jaħdmu bl-elettriku għal service. Kull importatur tal-karozzi elettriċi huwa intitolat għal massimu ta' 25,000 euro li ma' fondi jistgħu jintużaw ukoll għat-taħriġ tal-ħaddiema.